L-Ewkaristija kienet dak li huwa għex għalija u dak li għex minna. Għex għalija u għex minna. L-Ewkaristija kienet il-quċċata tal-ħajja pastorali tiegħu. Tibda mill-predikazzjoni li twassal l-rikonċiljazzjoni u twassal l-Ewkaristija. U naħseb dan huwa element eżisti li aħna rridu anke nirriflettu fil-strateġiji, fil-pjanijiet pastorali tagħna. Kemm aħna fil-pjan pastorali tagħna l-affarijiet qegħdin waslu, dan biex ngħidu kien il-pjan pastorali fqir imma profond ta' San Ġwan Marija Vjannej. Predikazzjoni twassal qrar li twassal għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa li jirċievu l-Kristu. Kemm aħna eżisti fil-pjanijiet pastorali tagħna qed naddottaw ukoll dan il-mens, dan il-ħsieb, dan l-ispirtu ta' dan is-saċerdot qaddis. Il-mod kif għamilha ċertament jista' jitbiddel għax l-affarijiet jitbidlu ma' żmien bħala mod, però l-ispirtu ma jitbiddilx, ir-realtà tibqa' waħda, l-verità tibqa' waħda. U naħseb dawn it-tliet aspetti li rajna t-tnejn rajnihom l-aħħar darba, u dan ġifieri l-qrar, il-predikazzjoni u l-qrar l qed naraw l-Ewkaristija. Kemm qegħdin ukoll ikunu pilastri dak li fuqhom qegħdin nibnu anka il-pjan pastorali tagħna. Meta l-Papa Ġwanni Pawlu II fl-2001 ħareġ littra fil-bidu tal-millenju ġdid u propona l-qdusija bħala l-għana ħari tal-pjanifikazzjoni pastorali tagħna, daw it-tliet elementi nsibuhom preżenti, ix-xandir tal-kelma, ir-rikonċiljazzjoni u l-Ewkaristija, ma speċjali l-Papa jinsistijem fuq l-Ewkaristija tal-ħadd. Però aħna rrid tkun f'qalb nisistijaj. Dak li aħna nagħmlu bħala saċerdoti irid iwassal mhux biex in-nies jgħixu aħjar, mhux biex in-nies ikunu kontenti, mhux biex in-nies jgħixu ħajja tajba, però biex in-nies jitbidlu, jiltaqgħu ma' Ġesu, jirċievu l-maħfra tiegħu u jkunu mqoddmin fl-Ewkaristija mqazza. Dik hija l-missjoni tagħna is-saċerdoti. Maħniex imsejħin biex nagħmlu affarijiet tajbin. Aħna msejħin sabiex inlaqgħu l-bniedem ma' Kristu biex ngħinu l-bniedem fil-mixja tal-konverżjoni tiegħu.